Il-Ministri tal-Gvern li din il-ġimgħa votaw kontra l-abbozz ta' liġi ppreżentat mill-Partit Nazzjonalista qed jinkixfu wieħed wara l-ieħor li m'għandhomx idea għaliex ivvutaw kif ivvutaw. X'kienu eżatti l-elementi illi ma qbiltux magħhom? Ġifieri, liema partijiet mill-att li ġie ppreżentat ma qbiltux magħhom? Naħseb illi jekk wieħed jara id-dibattitu li kellna nhar il-ħamis li għadda jifhem aħjar anke minn dak li qalu kemm il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja u allura l-ħidma li saret fuq anke numru ta' aspetti li kienu mressaq quddiem il-Partit Nazzjonalista li pretenda li nagħmlu 11 il-liġi fi 3 sigħat. Bħal sħabu l-oħra l-Ministru Ian Borg ma kellux idea fil-verità għaliex ivvutaw kontra l-abbozz ħlief għal fatt li kien propju l-Partit Nazzjonalista li jagħmel xogħol il-Gvern li sal-lum għadu qed ikaxkar saqajh dwar emendi li jeħtieġu jsiru fil-liġijiet tagħna. Ippruvajna nifhmu x'kienu l-elementi minn dan l-abbozz li ma sabux il-qbil tal-Gvern kif ukoll qed jipproponi fil-fatt l-istess Gvern la darba ma qabilx mal-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Li ma parti minn dawn l-atti ma qbiltux magħhom. U nixtieq ukoll tgħidli x'inhi l-proposta tagħkom minflok dawn l-atti għaliex il-Gvern s'issa kaxkar saqajhom m'għamel xejn dwar. Ġdiet nerġa' nirreferi għal diskors ta' sija u nofs bejn il-Prim Ministru u l-Ministru ewlieni ta' dassettu jiġifieri il-Ministru Żammit Lewis u nħeġġek tarġa' tisimgħu. Ma qal xejn. Sallum il-Gvern għadu ma għamel l-ebda proposta u ma fassal l-ebda bozz ta' liġi wara r-rakkomandazzjonijiet li ħarġu mill-inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia biex jerġa' jtella isem pajjiżna fejn jixraqlu. Iżda sissa ħlift kaxkir tas-saqajn u kritika għal min għamel dak li suppost għamelu, il-Gvern ta' qabela ma kellux.